Insemmilkom, l-aħbar hija dik mistennija. Il-Kummissjoni Elettorali ħabbret li se tkun qed tinvestiga l-imsejħa skema pagi Partit Nazzjonalista. Kienet sqarrija l-istampa dalgħodu li ħabbret li l-Kummissjoni Elettorali kienet ħatret bord investigattiv bl-iskop li jinvestiga dak li fissret il-każijiet kollha li għandha qudiema dwar allegati ksur tal-liġi dwar il-finanzjament tal-partiti. Fil-komunikat tagħha, il-Kummissjoni Elettorali qalet illi l-kompożizzjoni ta' dan il-bord se tkun imħabbra meta l-persuni jiġu maħtura fil-ġranet illi ġejjin. Bekk l-investigazzjoni se ssir fl-isfond ta' pressjoni pubblika illi komplit tikber f'dawn l-aħħar ġimgħa u nofs wara inkixef kif negozjanti kienu qegħdin iħallsu b'mod dirett il-pagi ta' tnejn minn fost l-ogħla uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista. Italjani jgħidu sela ċerkata lui, bil-Malti ngħidu daħal għaliha bleru u xnixel. Iva, Simon Busuttil daħal għal dan it-terremot sforz ir-rabja tiegħu. Kif ammetta huwa stess fuq kollox. Huwa sforz impulsività tiegħu illi ma jqis il-konsegwenzi ta' kliemu. Naraw. U li għattu f'rabja kbira, għaliex kont irrabjat ħafna illi rċevej dak l-SMS jingħad jekk dawn huma flus maħmuġin ma rridhomx. Dik ir-rabja ta' Simon Busuttil spiċċat biex kixfitlu skema. Totalment moħbija mill-eżekuttiv tal-partit, mill-grupp parlamentari u fuq kollox il-partitari illi xebaw ikunu msejħa biex jagħtu d-donazzjonijiet tagħhom waqt maratoni wieħed wara l-ieħor. Id-DB Group ukoll kienet qiegħda tiffinanzjalu il-pagi ta' Segretarju Ġenerali u tal-Kap Eżekuttiv tal-partit tiegħu stess. L-iskema moħbija wara l-iskuża ta' dak li Busuttil stess fisser bħala arranġament kummerċjali. Kienet tinħeba bi flejjes deħlin għand il-kumpanija Medialink biex imbagħad wara jinħarġu l-pagi minnhom. U dan huwa ksur sfaċċat tal-liġi dwar il-finanzjament tal-partiti. L-interessanti ju illi huma id-donaturi stess illi kixfu l-iskema u mhux Busuttil u dan huwa ta' piż kbir għall-istess Busuttil biex jiġġustifika bħala arranġament kummerċjali is-somma ta' aktar minn 75,000 euro f'sena waħda biss. Iżda kif għedna, Busuttil daħal għaliha bleru u xnixel, sforz ir-rabja u l-impulsività tiegħu, elementi illi ma tantx jawguraw sew għal min qiegħed jimmira bħal Simon Busuttil li jitla' tarax ta' Kastilja biex imexxi gvern u pajjiż. Ar minn hekk l-iskema pagi, sponsorizzati mill-big business, tikxef kif min-naħa ta' Simon Busuttil jippritka trasparenza u min-naħa l-oħra jagħmel dan it-tip ta' arranġamenti segreti u biksur tal-liġi importanti dik tal-finanzjament tal-partiti. Issa sforzi rabja tiegħu Busuttil hu faċċjat mir-rabja tal-partit u tal-partitarji tiegħu. Jim diffiċli għas-sopravivenza tiegħu stess illi issa ilu aktar minn ġimgħa u nofs milli juri l-provi kontrari għal dak li żvelaw id-DB Group. Busuttil ma jridx iwieġeb għall-ebda mistoqsija. Anzi issa mar imur ukoll idur il-ħwienet kif jagħmel dejjem jieħu l-ġurnalisti miegħu u din id-darba mar il-belt imma ma ħalħat biex ikun waħdu. Dr. Busuttil, għalfejn qed tibża mill-medja? Xi problema għandek? Għandi kopja dokument għalik. Tridu? Problema għandek? Tridu dokument? Le, ma rridux, ma xi problema għandek? M'għandix, assolutament, senjor. Ħadd ippubblika dak li tawk id-DB Group qabel l-2016? Mela le, kif Joseph Muscat jippubblika l-irċevuta tal-hotel li qatt fih f'Dubaj, nippubblika wkoll. Ħadd ippubblika l-invoices imma. Ħadd ippubblikhom, Dr. Busuttil? L-invoices ħadd ippubblikhom? Għandek sfida qudiemek, l-invoices ħadd ippubblikhom? Għax l-isfida tiġi warajk. Ħadd ippubblikhom, Dr. Busuttil? Dak kien Simon Busuttil il-bieraħ. Bekk iskiet perfett, għaliex provi m'hemmx u wis aktar issa sartu hemm min komuni ta' bosta. Illi Busuttil jew aħjar il-Partit Nazzjonalista ma tantx jista' jrot lura is-somma globali ta' €9,000,000. Iva €9,000,000. Il-gazzetta kulħadd żvelat nhar il-ħadd li għadda li huma l-flejjes seħħa l-partit ta' Busuttil tul is-snin mingħand id-DB Group s'issa ħadd ma ċaħad din l-aħbar. Bilħaq, jekk smajtu sew, Busuttil issa qed jieħu l-ordnijiet mingħand Daphne Caruana Galizia. Għal darb'oħra ħalliha tiddettalu l-aġenda tiegħu. U wasittu jitkellem fuq irċevuta ta' ħlas tal-karta tal-kreditu tal-Prim Ministru illi ħallas għal tala privata. Joseph Muscat wieġeb minnu fih.
Prim Ministru, il-credit card li bija ħallas l-btala Dubai s-sena li għaddiet, maħruġa minn bank lokali jew bank barra minn Malta? Hija maħruġa mill-Bank of Valletta hija l-credit card tiegħi li nusa snin twal. Jien nittama li kap tal-oppożizzjoni kollu vaganzi xirqaw ta' mistrieħ mal-familja tiegħu, mhux ħanoqgħod nikkritikah fuq hekk. Naħseb għandi id-dritt illi nagħmel l-għażliet tiegħi għall-familja tiegħi. Naħseb ukoll li fl-aħħar wara s-sena niġi akkużat li xi ħadd ħallasli ħareġ illi jien ħallast għal dawn l-affarijiet. Dak il-kont ta' dik il-credit card jien ħallasta matul ix-xhur fuq 6 xhur, għandi transazzjonijiet bankarji li juru dan kollu li juru kif ħallastom jien personalment mill-kont tal-bank tiegħi. U allura imma ħaġ 500 euro żieda, forsi li kieku kelli konsulenzi ta' €1,000,000 kont inkun iktar komdu, kienet vaganza li rrid nagħmel mal-familja ta' 20 sena li nafu l-xulxina u l-mara, 15-il sena żwieġ, ipposponejnija b'6 xhur għax mietet omm il-mara, ħadd it-tfal fejn xtaqu imorru, ħallast jien minn buti, għamilt dak li naħseb jagħmel kull missier tal-familja. Il-Prim Ministru Joseph Muscat dalodu. Allura dan huwa l-livell tal-politika li l-Partit Nazzjonalista waqa' fih. L-ewwel ibbeżza bl-assurd u jgħid li l-Gvern ġej għalik meta kienet jipprotesta il-belt u jaqbes għal Daphne Caruana Galizja fuq fake news. Imbagħad u jiddeffes u jindaħal billi jirkeb fuq karru ta' ħaddieħor u jiġġustifika serq ta' riċevuta uffiċjali ta' bank għal karta ta' kreditu din id-darba klient kien il-Prim Ministru. Iżda nisimgħu issa kif qed taħdem l-istrateġija tal-Partit Nazzjonalista. Mela fl-isfond ta' skit perfett fuq id-donazzjonijiet tal-pagi u mittel skuża oħra, Busuttil qed jidher biss fuq in-net television. Fejn qabel kien ikun imħabba wisq biex jagħti l-intervisti, f'dawn il-ġimgħa u nofs li għaddew Busuttil għadda minn kważi s-salotti kollha tal-istazzjon televiżiv tiegħu stess. Il-ħelwa jadin u toħroġ ċara ħafna mill-mistoqsijiet li sarulu l-bira fil-għaxija mill-preżentatur u kollega Frank Bsajla waqt il-programm Abjad fuq Iswed. Issa tisimgħu il-mistoqsija tal-ftuħ u għajdu li jintom jekk mhix meħudin kważi totem minn dak li aħna stess ilna nistaqsu għal din il-ġimgħa u nofsieħa nisimgħu. Terremot politiku laqtitna ħafna din il-frażi. Kien hawn min qal li dat terremot politiku affettwa lill-Partit Nazzjonalista b'mod negattiv il għaliex inti kont qiegħed għal aktar minn 3 snin issa tisħaq fuq governanza tajba fuq tmexxija trasparenti u nadifa u kien hemm min qal li dan kisser minn dak li inti kont qed tipprova tibni madur dawn l-aħħar 3 snin 4. X'inhi reazzjoni tiegħek dwar dan? Donnu meħud minn skript tiegħi, iżda tweġiba mhijiex żgur, ħanaraw. Ir-reazzjoni tiegħi hija li huwa proprju għaliex jien irrid nisħaq għal politika nadifa li jiena ħadd id-deċiżjoni li ħadd. L-ewwel nett id-deċiżjoni illi minkejja kull tip ta' donazzjoni li nista' nirċievi, jekk irid noħroġ kontra xi ħaġa, jew jekk irid nieħu d-deċiżjoni noħodha. Mingħajr ma qod ninkwieta u ngħid leta dik id-deċiżjoni ma noħodix għax inkella jaqtalna l-flus, jew nkella leta dik id-deċiżjoni ma noħodix għax inkella rrid intieħi l-flus lura. Indunajtu ħaġa, f'dik l-ewwel tweġiba Simon Busuttil donnu fetaħ garax ta' tellar fejn fi sforz biex ixewwi l-ħsara li għamel hu stess fuq il-karozza tiegħu issar fina l-verżjoni u terremot għalih issa m'għaddix minħabba d-diffikultà li għadda minnu l-partit, iżda għaliex hu paladin ta' dak kollu li huwa sewwa. Insomma, verżjoni ġdida oħra. Iżda ħanaraw minn fejn se toħodna din il-verżjoni l-ġdida. Jiena ħadd deċiżjoni dwar l-ITS, irċevejt messaġġ li xokjani imma li saħħaħ li d-determinazzjoni tiegħi li nbidluha din is-sistema. Mela smajtuh, kien ixxukjat u l-SMS saħħitlu determinazzjoni li jbiddel is-sistema. Imma x-sistema? Id-donazzjonijiet illi huma kif jgħidu stess in-normalità li drajna bihom? Jew illi b'mod konvenjenti u qed jgħidha llum illi jbiddel jew idawwar is-sistema tal-pagi sponsorizzati issa li nqabad inkixef. Hija realtà illi l-partiti politiċi jgħixu bid-donazzjonijiet. Individwi, familji, professjonisti, nies fin-negozju, dik realtà. Realtà li ma bdietx issa, realtà li ilha teżisti, realtà għall Partit Nazzjonalista, realtà għall Partit Laburista. Iva, Dottor Busuttil, din jafa kulħadd. Iżda għajdilna xi ħaġa ta' sustanza. Illi id-DB Group ħalsulek il-pagi tal-ogħla żewġ uffiċjali tal-partit tiegħek iva jew le. Ir-risposta tul il-programm kollu
ma tasal qatt. Xejn l-ebda referenza l-akkuża speċifika tat-DB Group dwar il-pagi illi fuq kollox ngħiduha kif inhi. Ma kienet teddida xejn fil-konfront ta' Simon Busuttil dik l-SMS, iżda reazzjoni normali ta' persuna li inti stess mort ħabtilha l-bib, tkarrabt biex tajnek u flok ma enta għamilt int minn kollox biex tkissira u titfa' d-dubi fuq l-operat tagħhom. Aktar minn hekk donnok kellek rasek mistrieħa li għaliex kienu jagħtuk donazzjonijiet illegali, kienu se jżommu ħalqhom magħluqa biex ħadd ma jkun jaf. Iżda simgħu din. Issa naturalment, il-moment li inti qrajt issa ormai dak il-famuż SMS, inti stajt għażel il ma taqraħx pereżempju dak l-SMS kien hemm inqalli pereżempju seta l-kap tal-Partit Nazzjonalista dak l-SMS minflok jaqraħ pubblikament ikellem il-persuna illi batilu. Il-fatt li inti għażilt li taqra dak l-SMS għamilt rid tagħmel statement. Korrett f'dak li qed ngħid? Bla dubju ta' xejn. Rrid jagħmel statement. Diġà nisa l-ewwel verżjoni, dik li svela li l-SMS ta' refużjoni tal-flus forz ir-rabja kbira, ħanħalluha tgħaddini, ma jimpurtax. Għaliex tar-rabja issa weħlet moħħ in-nies u diffiċli tikkanċella. Issa isimgħu n-nies ta' verżjonijiet ġodda li bdew ħirġin. Rrid nuri li jeħtieġ li s-sistema tinbidel. Għaliex li kieku dak il-messaġġ jiena ma ħriġtux, ma kienx ikun hemm għalfejn is-sistema tinbidel, ħadd ma kien ikun jaf xejn. Kienu jkunu jafu li jiena ħriġt kontra dan il-loti trasferiment tal-art fejn hemm l-ITS, però ħadd ma kien ikun jaf x'hemm warajha. Inkredibbli għall-kelma li kieku dak l-SMS ma ħriġtux ma kienx ikun hemm għalfejn tinbidel is-sistema. Fuq din għandna nemnuh. Li kieku ma nħakimx minn rabja allura ma kienx inkixef waħdu. U għal daqstant ma kienx ikollu jibda jikteb Vanġelu ġdid biex jibiddel is-sistema. Imma stenna. Li ma sistema titkellem. Il-pagi sponsorizzati jew għax issa diffiċli jsib donaturi ġodda kbar bil-forsa jkollu jibla kliemu u jibda jtambar biex issa aħna l-koll nibdew nħallsu differenzjaw lill-partit mit-taxxi tagħna? F'dak il-moment, għalhekk għatlek saħħit l-determinazzjoni tiegħi, f'dak il-moment jiena għad le din is-sistema jeħtieġ tassew illi nbidluha. U għalhekk jiena nemmen illi minn din l-isfida għall-partiti kollha għaliex tħuħux il-Partit Laburista illi ma jgħid xejn laqqas nafu x'donazzjonijiet irċieva, kontrarjament għal dak li għamilna aħna, ma din tapplika għal kulħadd inkluż għalina. L-ewwel darba li kien hemm xi ħadd illi qal jeħtieġ din inbidluha. Ħbib tiegħi jgħiduli jekk qed ngħajjikom. Mela s'issa għadna ma smajna xejn fuq dawn il-famużi invoices follows. U għaddit ġimgħa u nofs nirrepeti. Fl-assenza ta' dawn ir-risposti, Busuttil isegwi l-iskript tal-istrateġisti tiegħu. Dik li ma jgħid xejn. U li jiddevja passoltu għal fuq il-Prim Ministru. Joseph Muscat wieħed terremot politiku jien qiegħed ngħid ejja wettquh. Ekku, Simon Busuttil qed jgħid ejja nwettquh it-terremot politiku u għandu raġun. Qed titwettaq bl-investigazzjoni tal-Kummissjoni Elettorali dwar ksur tal-liġi dwar il-finanzjament tal-partiti u nemmen illi terremot kapaċi jiġi u jseħħ meta r-riżultat tal-investigazzjoni jsir magħruf. Dal-programm qed jaraw ukoll Dr. Busuttil, nies li huma meqisu jinħan sejħulhom big business f'dal pajjiż. Għandhom jibżaw minnek jekk tkun Prim Ministru ta' dal-pajjiż. X'relazzjoni se jkollok wara l-elezzjoni li ġejja inti bħala Prim Ministru ġdid magħhom dawn in-nies? Jien naħseb mhux talli m'għandhomx jibżaw, talli għandhom jieħdu pjaċir illi jkun hemm xi ħadd bħali li jagħti l-istess ċans lil kulħadd. Level playing field. Mhux hekk. X'iridu l-businessmen? Level playing field li kulħadd ikkonferma Simon Busuttil. Mela le, dak huwa l-ideali u hekk sar fil-ħruġ tat-tender għall-art tal-ITS li se nitkellmu dwaru aktar tard mal-mistiedenti tagħna. Iżda l-mistoqsijiet il-ġodda huma dawn. U semgħuni sew. Simon Busuttil beda din il-kruċjata kontra DB Group nhar is-Sibt 3 ta' Marzu li għadda. U dan wara l-blog ta' Daphne Caruana Galizia li attakkat il-Mario De Marco għaliex kien l-avukat tal-istess grupp. Iżda l-ftehim dwar l-art tal-ITS kien iffirmat kważi xahar qabel fit-2 ta' Frar. U Busuttil kien jaf sew, illi Mario De Marco kienet jinnegozja klawsola mal-gvern fisem il-klient DB Group. Orkitu għajnu fuq id-DB Group għax tkellmet Caruana Galizia. U l-rum reġet kelmet u waqtaw.
Reġet sejħet ar-riżena ta' Mario De Marco. Ħanaraw il-blog. For God's sake and Malta's, Mario Just Go. L-ikbar oxenità li issa jikkonferma li Daphne Caruana Galizia issa saret u ħadet il-kontroll ta' kollox. U Simon Busuttil isegwi u jagħmel dak li tajdlu i. De Marco min-naħa tiegħu spiċċa jitkellem waħdu. Ħanarawh. Jien qed hawnhekk biex inservi l-partit. U nibqa' nservi l-partit, diment il-partit jidirlu li jien għandi xofri għalih. Mario De Marco. Busuttil jafu koll li wara li nħareġ it-tender kienu 3 biss li ġabru d-dokument u jafu koll illi wieħed biss id-DB Group tefa l-offerta tiegħu. Busuttil jaf ukoll li l-evalwazzjoni tal-art tal-ITS ma saritx mill-gvern iżda mill-kumpanija magħrufa ta' awdituri Deloitte li użat metodoloġija sofistikata, ġusta u mħadma u approvata mill-Kummissjoni Ewropea. Busuttil jaf ukoll li meta jgħod kollox is-somma ta' 60 miljun illi se jdaħħal il-gvern fl-erarju tiegħu għal konċessjoni u mhux xiri ta' art kif qed jgħid tajt l-oppożizzjoni. U allura l-mistoqsija toħroġ spontanja. Kif qed tajt li trid level playing field meta l-Partit Nazzjonalista u Daphne Caruana Galizia fettu attakk ikkoordinat fuq id-DB Group? U l-attakk mhux xi wieħed ħafif tafux. U attakk ikkoordinati li kważi wieħed jista' jgħid li huma intiżi speċifikament biex ikissru l-grupp ta' kumpaniji bħalissa billi jfixklu l-ħruġ tal-bonds illi għandhom jiffinanzjaw dak il-proġett. Nikkonkludi. Simon Busuttil u Caruana Galizia bl-attakki kontinwi tagħhom fuq id-DB Group ta' minu l-interess li qegħdin jiddefendu flimkien. Pawża ftit sekondi li ġulura hawnhekk fl-istudju biex nitkellmu dwar il-prezz tal-art tal-ITS u l-metodoloġija l-ġdida li qed titħaddem bl-iskop li jkun hemm prezz ġust għall-art tal-gvern. Ibqa' magħna.